B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-kol. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Giuseppi, Kalina, Liza, Vella. Ħoti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqa mal-Mulej Ġesu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, intreġġajt waqqaft id-dinja mġarfa, billi jibnek ċekken lilu nnifsu, imla l-fidili tiegħek bil-ferħ qaddis, u għati jena bla tmiem lil dawk li jinteħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla, u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, meta Sawl wasal Ġerusalemm, beda jfittex li jissieħeb mad-disċipli. Imma l-kol kienu jibżaw minnu, għax ma kienu xemnu li tassew ikkonverta. Imbagħad Barnaba qabdu ħaqdu miegħu għand l-Apostli. U qalilhom kif Sawl kien ra lil Mulej fit-triq u semgħu ikellmu u kif Damasku kien tkellem b'wiċċu minn quddiem fl-isem ta' Ġesu. Għalhekk Sawl baqa' magħhom, dieħel u ħireġ Ġerusalemm u kien jitkellem bil-miftuħ f'isem il-Mulej. Kien jitħaddet mal-lud Griegi u jiddiskuti magħhom, iżda ma kienu jfittxu li joqtluh. Meta l-aħwa saru jafu b'dan, niżluh lejn Ċesarija u batuh Tarsu. Il-Knisja kienet fi slim fil-Ludija u l-Galilija u s-Sammarija kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l-qudiem bil-biża' tal-Mulej u tiżdied flat bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-Mulej, roddu ħaj lill-Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien Alleluja, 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 Alleluja. Irrod il-wedid tiegħi quddiem dawk li jibżaw minnu, jieklu f'qajrin u jixbaw, ifaħru l-Mulej dawk li jfittxuh. Ħatejx qalbhom għal dejjem ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jiftakru truf kollha tal-art u jerġgħu lura lejn il-Mulej. Qudiemu jinxteħtu ir-razis kollha tal-ġnus, lilu jqujmu l-bnedmin li jmutu. Qudiemu jmil kull min niżel ġo trab. U għalih tgħix ruħi ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Lilu jaqdi n-nisel tiegħi, ixandru l-sidi lin-nisel li għad jiġi, ixandru l-ġustizzja tiegħu lill-poplu li għad jitwielet. Dan għamlu il-Mulej ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Uliedi, ma nħobbux bil-kliem u tpaċ pejġ, imma bil-email u bis-sewwa.
Min dan naslu li narfu li aħna fil-verità u qudiem Alla inserħu l-kuxjenza tagħna. Jekk il-kuxjenza tagħna iċċanfarna, għax Alla hu aqwa mill-kuxjenza tagħna u hu jaf kollox. Eżis, jekk il-kuxjenza tagħna ma ċċanfarniex, aħna qalbna qawwija quddiem Alla u kull ma nitolbu naqilgħuh minn għandu għax qegħdin inżommu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l-xulxin kif wissina hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih. B'hekk narfu li hu jammar fina bl-ispirtu li hu tagħna. Il-kelma tal-mulej. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom jgħid il-mulej. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jiena id-dielja vera u missieri l-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtaħħa u kull waħda li tagħmel il-frott jiżborha u jinaddafa biex tagħmel frott aktar. Intom ġa minn daf minħabba l-kelma li jettilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha nfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja, intom il-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema l-barra bħal frija u jinxef. Imbagħad il-frijej bħal dawn jiġbruhom u jixtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din hi l-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi. Il-kelma tal-mulej. F'dawn il-ħdud tal-għid, partikolarment meta nibdew naqraw dawn id-diskorsi ta' Kristu, Kristu dejjem ixebbaħ ruħu ma' xi ħadd. Jiena hu r-raj it-tajjeb. Jiena il-bieb tal-maqjel. Jiena t-triq, il-verità, il-ħajja. Illum Kristu jxebbaħ ruħu u lilu nnifsu mad-dielja. Jiena id-dielja vera. Għaliex? L-ewwel qabel kollox, u l-lowd kienu qegħdin jifhmuh sew x'inhu jgħid.
fl-Antik Testament, fil-profeti, id-Dilja kienet imxebħa mal-poplu il-magħżul ta' Iżrael. Id-Dilja li jissejt ħawwel falqa, bniela il-ħitan biex jilqgħu mill-irwiefen, bniela it-torri biex jassess fuq id-Dilja. Kienet id-Dilja simbolu dejjem tal-poplu ta' Iżrael li Alla għażlu u jieħu ħsiebu. Imma din id-darba hawnhekk għandna superament xi ħaġa iktar. Hawnhekk Ġesu mhuwiex jgħid li l-poplu ta' Iżrael huwa d-Dilja. Għax il-profeti dejjem xandru qalu il-poplu ta' Iżrael huwa d-Dilja anke meta din id-Dilja tat imbejt qares. Imma hawnhekk Ġesu jgħid jiena id-Dilja u intom il-frijej. Ibqgħu mgħaqudin miegħi biex intom tagħmlu l-frott. U aħna nafu x'inhu l-frott tad-Dilja? Huwa l-għeneb bnejn li meta jintasar joħroġ l-imbejt, isir minnu l-imbejt, li fl-Iskrittura l-imbejt għandu żewġ tixbijat tas-sew importanti. L-ewwel tixbija hija dak li joħloq l-imbejt. L-imbejt mhux sempliċement jagħti s-saħħa, imma l-imbejt huwa wkoll huwa dak il-mezz li bih aħna nuru l-ħbiberija tagħna ma' xulxejn, nifirħu ma' xulxejn. L-imbejt huwa simbolu għalhekk tal-ferħ. U t-tieni simbolu li għandu fl-Iskrittura mqazza l-imbejt huwa mxebbaħ il-ferħ li ġġib il-kelma ta' Alla. Mela meta Ġesu qed jgħidilna jiena d-Dilja, intom il-frijej, ibqgħu mgħaqudin miegħi biex tagħmlu l-frott, f'kelma waħda qed jgħidilna ibqgħu fija, ibqgħu mgħaqudin miegħi. Għax jien irrid narakom ferħanejn. Jiena rrid narak kuntent, jiena ħlaqtek biex tkun marbut miegħi, biex hekk inti ħajtek tkun kuntent fil-paċi, fil-kwiet, miegħek innifsek u ma ta' madwarek. Iveżjes, aħna maħluqin għat-tajjeb. Imma mbagħad il-Mulej Ġesu jgħid kelma u missieri l-bidwi u kull fera jiżbora biex tagħmel aktar frott. U jiġu momenti eżajs, intom tafu xi tfisser tiżbor? Quddiem min ma jifhimx jekk jara l-bidwi jiżbor, jgħidlu inti qed tkidda dik id-Dilja, qed taqtala ħafna frijej. U l-bidwi għax jifhem u jaf x'inhu jagħmel jidħak bejk u jgħidlek ma niżboriex id-dieħla ma ttellax ma tagħmilx għeneb. U anke dan iżjes jiena u int fil-ħajja tagħna hemm mumenti rridu nħarsu lejhom, mumenti fejn il-Mulej jinqeda bihom biex jien ukoll jiżborni. Anke jien stess tajjeb li nħares ftit lejja nnifsi u ngħid imma jien qiegħed maqut ma' Kristu. Ibqgħu fija, xi tfisser tibqa' fih? Billi tħarsu kliemi jibqa' fikom, hekk qalilna. Jekk tibqgħu fija, kliemi jibqa' fikom. U hawnhekk jien irrid nisbor lili nnifsi u ngħid x'inhuma dawk l-affarijiet li lili fil-ħajja qed tifixkluni milli nibqa' maqut ma' Kristu. U jekk inħarsu ftit fil-font, nintebħu li hemm merq wieħed li jeħtieġ dejjem li nisbruh. L-egoiżmu tagħna. Meta nibda nfittex lili qabel kollox u qabel kulħadd.
meta nibda nħares biss lejja, kif jgħid il-Malti, taħseb li d-dinja iddur kollha miegħek. Ejjew nitolbu hekk il-mulej Jeżiż. Jiena ċert aħna għalhekk ġejna hawn. Il-Qudiesa tal-Ħadd tkompli ssaħħaħ fina dik ir-rabta tal-fera mad-Dilja. Jekk jien il-Qudiesa tal-Ħadd sempliċement nara għax ta' bil-fors, irrid niżbor dik il-mentalità u ngħid il-mulej sejjer ikellimni biex il-kelma tiegħu tibqa' fija biex jien inkun fera maquda mad-Dilja, fera li tagħmel il-frott, fera li twassal il-ferħ lill-oħrajn. Id-Dilja ma tagħmilx il-frott għalija nfisha, imma tagħmel il-frott biex dak il-frott jinqata', jintasar, kważi kważi jintilef, imma mbagħad jagħti l-ferħ. Ejjew nitolbu l-mulejek biex jagħtina din il-paċi, biex tikun nartaħat ikompli jiżborna permezz tal-kelma li xandrilna, biex aħna nkunu tassew fera li tagħmel bnin, fera li tnissel il-ferħ veru fil-qalb tal-bniedem. Nqumu bil-wifqa u nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħalġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn ummiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jirġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U Jeżiż Ġesu Kristu u għalina dak li jwassalna ant il-Missier bil-kelma tiegħu li huwa jagħtina u jaqgħadna miegħu. Jew nitolbuh u ngħidulu bir-rebħa ta' ibnek mulej salvana, bir-rebħa ta' ibnek mulej salvana. Għal-mexxejja tal-Knisja biex meta jgħallmu juruna dejjem li Kristu huwa t-triq, il-verità u l-ħajja tagħna nitolbu. Għal pajjiżi kollha li fihom hemm il-firdiet il-mibeda, partikolarment l-art imqazza l-Ukranja, biex jarfu li l-mulejqiet isejħilhom biex jaħdmu flimkien ħalli jixsandar u jiġi majjex il-paċi u l-ftehim bejniethom nitolbu. Għal min qiegħed ifittex direzzjoni f'ħajtu biex iħalli l-kelma tiegħu iddawwa lill-ħajja tiegħu il-kelma ta' Kristu rebbieħ fuq l-egoizmu u l-mewt nitolbu. Għalina il-koll biex aħna nkunu tassew frijej maquda ma' Kristu
وكل فاميليا tkun tista' tagħti l-frott tal-imħabba u fedeltà dejjema. Nitolbu. Fiskijiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier inti turej lilek innifsek fi Kristu li mallem u l-feddej tagħna. Enna biex ninaqdu miegħu biex hekk nikbru fl-imħabbtek u fl-imħabba tagħna lejn xulxejn. Inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, inti ressaqtna lejk u tajta sem min natura tiegħek Alla wieħed u għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu il-verità tiegħek li inti jarraftna bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li jintelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxarret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek għaddejs. Għaddejs tas-sewwient mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajt bati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipri tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrilna dnubietna, bħalma nafru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Qiegħed bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu il-missieri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlieħ ħajja ġdida bi Kristu Siedna. Nixtieq nagħmlilkom xi avviżi. Nfakkarkom li nhar l-Erba' li ġejja ġifieri l-ewwel ta' Mejju jibdew l-Erbat tal-Madonna ta' Pinu. Suppost mal-bulletin fid-djar tagħkom irċivejtu il-programm il-foljett bil-ħinijiet tal-Erbat. Fil-qosor il-quddies ikun hekk. Is-santwarju jiftaħ fil-4:30 ta' filgħodu u l-quddies filgħodu ikun fil-5, fis-6, fis-7:30, fit-8:30 u fid-9:30. Wara mbagħad mill-11 sal-4:30 ikun hawn l-adorazzjoni fil-kappella, waqt li l-quddies fil-għaxija jkun fil-5, fis-6:30 u fit-8. Santwarju imbagħad jagħlaq fil-10 ta' bil-lejl bil-barka sagramentali. Nixtieq li nifhmu xi ħaġa sabiħa, propjament mhux għal dawn l-Erbat biss tot, imma għal kull quddiesa. Waqt li tkun qiegħda tiġi ċċelebrata xi quddiesa, ma nistgħux nidħlu ninvistaw lill-Madonna fil-kappella. Tgħiduli għaliex imma jien ġejt biex ninvista l-Madonna. Għaliex? Għax kif jgħalmuna ħafna anke orrif tal-Knisja u anke viżjonarji, il-Madonna waqt kull quddiesa tkun ma' ġenb is-saċerdot dejn l-artal. Ħajja, reali, bi-preżenza tagħha. Jekk toqgħodu ftit attenti għat-talba li ngħidu propju wara il-konsagrazzjoni, aħna ngħidu flimkien, ħenna lina nitolbuk flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, mal-Qaddisejn, ma' San Ġusepp, l-Apostli, flimkien biex aħna infaħruk u insebħuk. Waqt il-quddiesa, il-Qaddisejn anke l-istess serwieħ ħwotna l-mejtin u għan-nisrani mhuwiex mejtin huma dawk li qed jgħixu fi Kristu. F'kull ċelebrazzjoni tal-quddiesa huma qegħdin hawnhekk madwarna għalkemm aħna ma narawhomx, huma qegħdin hawn madwar l-artal. Ifaħru lill-Alla u jgħinu lilna biex infaħru lill-Alla. U għalhekk inħeġġiġkom biex hekk nidħlu fil-kappella ninvistaw lill-Madonna dejjem wara li tispiċċa l-quddiesa. Imbagħad tidħlu fil-kappella u nħeġġiġkom oqgħodu fis-skiet. Jekk tridu tgħidu r-Rużarju ibqgħu fil-bankijiet, imma ġewwa nett fil-kappella dak li aħna nsejħu fis-santwarju. Oqgħodu fis-skiet, ħallu il-qalbkom titkellem mal-qalb ta' Omna Marija. Il-Madonna hija omna u bħal kull om taf x'għandna bżonn qabel ma aħna stess ngħidula. Walakin ħeġġiġkom biex hekk nikbru aktar f'din id-devozzjoni tagħna, tkun devozzjoni reali, qawwija, ħalli nikbru fil-fidi tagħna. Imbagħad nhar is-Sibt li ġej għandna okkażjoni sabiħa u speċjali. Il-President il-ġdejd ta' Malta, l-Eċċellenza tagħha Mirjam Spiteri de Bono, xtaqet li fl-ewwel vista tagħha uffiċjali f'Għawdex tiċċelebra tibdija b'quddiesa f'dan is-santwarju. U għalhekk nhar is-Sibt hekk min jista' nħeġġukom tiġu tingħaqdu mal-President għal quddiesa li tistmexxa mill-isqof hawnhekk f'dan is-santwarju fil-10 ta' filgħodu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.